Ftit jiem biss qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss il-każi ta' korruzzjoni u ħmieġ li ħakmu lill-partit ta' Joseph Muscat u għar minn hekk li l-pajjiżna ma jaqtaw xejn. Tkellem dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil wara dettalji ġodda żvelati minn The Sunday Times of Malta dwar sensiela ta' pagamenti kbar fil-kontijiet ta' Pilatus Bank brabta mal-kickbacks mill-beħ taċ-ċittadinanza Maltija. Jew ma kienx jab xejn u allura ma jixraqlux ikun Prim Ministru għaliex inkompetenti. Għax ħalla wisq għaddejjin affarijiet minn taħt imnieħru u ma jindunax. Jew inkella ħaġa oħra. Jiena ma nafx taħsbu intkom, imma li għandi suspetti li l-Prim Ministru kien jab kollox. Illi l-Prim Ministru mhuwiex daqshekk stupidu illi ma jarax qed jiġri taħt imnieħru. Illi l-Prim Ministru kien jab kollox u ħalli ħaddej għax kien jabillu u ukoll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista indirizza wkoll gideb li qed ixerret il-Partit Laburista, inkluż dik li jerġa' jsir referendum biex titwaqqaf il-kaċċa. U aħna għaliex aħna demokratiċi, għaliex aħna nirrispettaw ir-rieda tal-poplu, għalina la darba l-poplu iddeċida fuq il-kaċċa, aħna nirrispettaw bħal dejjem id-deċiżjoni tal-poplu Malti u din hija kwistjoni magħluqa għalina. U appella lill kaċċaturi kollha biex ma jħallux iktar lil Joseph Muscat jużhom għal-vot biex wara jarmihom kif għamel fl-aħħar leġislatura. L-istess kif Joseph Muscat għamel bid-nies tas-Sawt li biex jirbaħ il-voti gideb u lab bl-emozzjoni tagħhom. Ara kif jista' jkun jien ma nirrispettax lin-nies tas-Sawt. Ibda minn Kristina illi tiġi mis-Sawt. Ara kif jista' jkun. Tibqgħux taċċettaw dan il-gideb. Għalli issa l-karta tinsab fidejn il-poplu Malti wawċi li bid-dokument tal-vot jista' jagħti risposta kontra l-korruzzjoni. Aħna maqtajna qalbna qatt meta konna 36,000 warajhom, kif nistgħu naqtaw qalbna issa illi qegħdin warajhom, qegħdin narawhom, kważi lħaqnihom li nistgħu ngħadduhom. Ma nistgħux naqtaw qalbna issa. Baqa' 3 ġimgħat u fit-3 ġimgħat nistgħu inċaqalqu n-nies. Fit-3 ġimgħat nistgħu inċaqalqu pajjiż. Fit-3 ġimgħat nistgħu nikdbu l-istorja ta' pajjiżna. Fit-3 ġimgħat nistgħu nispjegaw lin-nies lill-poplu Malti wawċi kollu illi l-għażla qudiemna hija ċara. Mhix għażla bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Mhix għażla bejn Joseph Muscat u jien Simon Busuttil, imma hija għażla ċara bejn Joseph Muscat u l-klikka korrotta tiegħu u pajjiżna u Malta u l-poplu Malti wawċi. U quddiem dik l-għażla aħna kollha flimkien, aħna il-poplu Malti wawċi qegħdin ngħidu b'saħħitna. Jiena Nasser Malta.